Il-Ministri m'għandhomx jużaw attivitajiet uffiċjali biex jippromovu lilhom infushom. Dan sostnih il-Kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika meta kkonkluda li dan ikun ksur ta' etika. Il-Kummissarju wasal għal din il-konklużjoni meta kkunsidralment kontra s-Segretarju Parlamentari Alicia Buġeja Said talli allegatament stiednet lill-impjegati tal-Ministeru tagħha sabiex jattendu attività politika li organizzati stess. Minkejja li din l-attività insertat kienet team building u li ma kienx hemm konflitt ta' interess, xorta kien hemm ksur ta' etika minħabba li użat isimha l-logo politiku tagħha fil-poster li batet lil ħaddiema u skont il-Kummissarju dan il-ġest għax tifhem li qed tipprova tagħmel gwadan personali, sitwazzjoni li għandha tiġi evitata. Il-Kummissarju tal-Standards talab li tinbagħat apoloġija mingħand Alicia Buġeja Said filwaqt li għandha ssostni li dan ma jerġax jiġri. Bl-apoloġija l-Kummissarju għalaq il-każ minħabba li ksur ta' etika ġiet irrimedjata b'mod li l-Kummissarju tal-Standards qisu bħala adegwat.